zamana. Man sejtu xtaf sam, baktar tart, aktar tart, ħalli ħallukom naqra bil-kurs taħli għamlu għatajni, kol ġoz maru marlin, ħalli kol narawom jismu samba, tajjeb. Jena preparat ta' samba, eh? Inti preparat, nisperaw, mela. Jena. Ħalli bdew bl-ewel sorpriza. Lejna zgur ma nistax nisfer samba, għasni ċaqla bħalli sazem wara samba. Imma nifdu kollox, fadda l-axħar ftitek għalla jrid. Imma, Nilqgħu ma' l-Brandon Terribile, juhu postu hemmhekk. L-ewwel sorpriża li għandna għal Mr. Terribile. Qed tara l-ewwel fajnik. Tajjeb. Jista' jkun tajb, jista' jkun le. Eċitament. Mela. Eċitat vera. La għandek. Ħafna. Vera, eċitat. Ħafna eċitat. Ħares l-hemmhekk, kara, ħares lejn ħalli. Ħalli jaraw dak il-wiċċ. It-telespettaturi tagħna. Mela, ara, l-ista' ngħidlek żgur illi la jmissiġġu vojt Hemm persuna oħra li aħna stidinna għalik, jista' jkun xi ħadd biex jiġbidlek saqajk, jista' jkun xi ħadd biex jgħidlek xi ħaġa, forsi dejqu jagħmel u jista' jkun ukoll affarijiet sbieħ, kollox jista' jkun dan sibtek. X'taħseb għandek xi mistoqsija hekk? Hemm ħara jekk jiġbidli saqajja jwaqqani. Ma xaġa sabjana, sepatku. Tajjeb. Għanibqgħu pożittivi, tajjeb Marilena. Perfekt. Tista' staqsina mistoqsija minn taħseb illi Iva jew le. Iva jew le ovvja hu mis ngħidulek. Xi personalità Maltija jew attur, attriċi. Iktar minn waħda. Mela, attur jew attriċi. Mela, attur jew attriċi ħanibdew. Attriċi forsi. Le. Le, ok. Allora, titna tuħdaq xej hil. Tiħna għara hil. Titna jidu lux għalinna u. Għajdu xħalinna, għalli xaħna fil-verita. Inti konta. Ti batu l-om setta mistoqsijiet biex iwiġbu. Fil-mistoqsijiet li batni l-ek aħna ek. U ħani kwota. L-iktar personalita Maltija li nammira hija bla dubju Mary Louise Coleiro Preca. Għax nemmen l-suċċess tagħha għamlitu għax dejjem kellha l-iskop li tagħti servizz lill-komunità. Tiftakar li għattinne. Ekku, nistruħi iktar issa. Issa ħna għandna messaġġ fil-fatt, għandna filmat minn għand l-eċċellenza tagħha. Il-laħwa. Anzi, aktar minn filmat, natu merħba l-eċċellenza tagħha, l-President Emeritus, Mary Louise Coleiro Preca. Davvero. Nilqgħu magħna. Grazie. Grazie ħafna. How are you? How are you? Grazie eċċellenza. Dolbu posto, grazie eċċellenza li għandha magħna. U għapjaċir kbir tiegħi kull darba li narak u fuq kollox għandna lill-Brandon illi jammira kemm sament. Ma m'għandix għal sent. Fidejk, fidejk, saqsi għal trid l-eċċellenza. Għandek din l-opportunità u żimmalta għodex koll. Mhux normalment ikun speechless. Le, pratikament nammirak ħafna li kif u kollat, nemmen illi is-suċċess tiegħek forsi anki fil-passat bħala politikanta. Meta kont insegwik dejjem forsi kien li dejjem għandek tagħti mingħajr qatt ma tirċievi anke meta kont president, dejjem kont insegwik illi narak bħala idolu illi inti dejjem għandek tibbaż is-suċċess tiegħek fuq li tkun grateful għal-poplu. Li tejn insomma, dikija l-kelma lajnuna l-indi inti dejjem affrejt. Grazzi Brandon, imma ġalli nisti u darbora jduli. Għalli nġib kappell kbir jgħati. Ma għandek xafjax da għallu għakollu verita. Jina ġizma ħdimna. Għahna ħdimna bil-veċin. U tantu għek li anka l-eċċellenza sallu mil-ġurnata kif jafu kol in-nies permezz ta' Demota Trust Foundation qed tagħmlu ħafna u ħafna ġisu. Fil-fatt niftakar meta il-ħaqt president fit 2014. Ekku. Kif il-ħaqt eżatt kont naħseb l-ewwel wieħed li intervistajtek. Kon ġejt l-Mcast. Konna namlu l-program. Intvenint, ekku. Il-Marija, prosa, diva. U minn emmek, ġveri. Kon student dak iż-żmien. Ma kon student emmek, kon studnuni biex nintervistak. Ekku, u minn emmek sraqat l-qalbi ngħidlek il-verità. Mela, ħanajdu l-verità. Ma tax tiġib l-aklim, eċċellenza, ma l-lum naħseb veredna l-ak. Imma ħanajdu l-verità l-Brandon, sewa nixxerjaw xi ħaġa li jien u Joz Maredna bit-telefon. Mela jiena ma tantx inqal dal tip ta' ma tantx ninqal insomma biex
għal dat tipek ta' sorprizi u affarijiet. U kif għalli ġozmar għalli isma għalli hemm xi ħadd għalli u nixtieqok forsi tiġi u dan. Mbagħad mill-ewwel għadtu l-ġozmar tul ġożi ma nagħmxina. Is-snien inqal għal dan l-affarijiet jiena dan l-affarijiet hekk serji u hekk insomma. U mbagħad qalli misma qalli dan qatlu minnu jiena qalli Brandon terribla u jiena nisqar ma narax television. Għax bej ma ntantx għandi ħin u mbagħad ikolli bżonn jiena nħozza l-bżonn li rrid naqra. Allura fuq naħa nidħol ġo sodda u r-raġel tiegħi jara t-television u jiena naqra. Insomma. U mbagħad qalli ma qatlu x'għamel jiena tixqis li ma qalli qed jipproduċi dal-programm fuq l-istazzjon PBS għal tfal fuq l-ispettru tal-awtizmu. Għetlu mela ġejja, ġozmar. Iġifieri, irrid ngħidle grazzi. Irrid ngħidle grazzi għaliex qed tagħti viżibilità inħoss jien. U din hija xi ħaġa lil Malta Trust Foundation. Iħin kollu ġifieri naħdmu fuqha. Qed tagħti viżibilità lil dawn it-tfal li min ma jafx dwar l-ispettru tal-awtiżmu ma jifhimhomx. U allura wkoll mhux biss viżibilità biex aktar nies hemm barra jifmu u mhux biss jifmu, japprezzaw, jirrispettaw u jifmu iktar kemm il-mulej ma ħalaq lil ħadd mingħajr abbiltà, ma ħalaq il kulħadd b'abbiltajiet differenti u s-sabiħ tagħna ġej mill-fatt li daw l-abbiltajiet diversi kollha tagħna nagħmlu mbagħad l-isbaħ stampa u maħna li jista' jkun. U l-għart nagħtik bħajr, għaliex aħna pereżempju bħalissa l-Malta Trust Foundation qegħdin għandna dar proġett ngħidulu e-cubed u l-ħsib tagħna u għandna dil maratona nazzjonali, maratona readathon propja xija maratona ta' qari. Fejn fuq naħa inħeġġu l-itfal jaqraw iktar. U mbagħad flok maratona kif kont meta kont fali niġbru l-flus u ntom dan jaqraw jiġbru xi ħaġa tal-flus u dawk il-flus imorru biex jgħinu mbagħad tfal bħalhom li għandhom bżonn pereżempju apparat speċjalizzat biex huma jaqraw jew jaċċessaw l-istudji tagħhom. U inna sa deo grazzja xi 4-5 snin għaddejjim dan il-proġett l-ewwel indirizzajna l-bżonn ta' tfal u studenti fil-primarja sa sekondarja li ma jarawx jew inkella sivir visually impaired b'apparat speċjalizzat propju biex ikun jistgħu jibqgħu jaċċessaw l-informazzjoni u l-istudju u minn qisu 3 sil law dejna naħdmu ma' tfal fuq l-ispettru tal-awtiżmu li ma jitkellmux u nipprovdulhom allurhom allura dan l-apparat speċjalizzat custom made jiġifieri da ma tixtieħx. U l-ħajja ta' tfal tinbidel. Fisan sitra rrid ngħid li tifel ta' xar snin kiteb ktieb. Wow. Kiteb ktieb. Jiġifieri kelma kelma, sentenza sentenza u ktieb. Tifel ieħor mela minn kiteb il-ktieb f'Malta. U l-ieħor issa għawdex. Jiktab il-poeżija u l-proza. Unbelievable. Da' id-differenza ġifri hemmhekk dik il- aħna kollha għandna l-bżonnijiet tagħna. Ġifri jiena jekk twaddabni pereżempju f'ambjent fejn jiena ma nistax nikkonċentra, jiena ma se nagħmel xejn. Niġi unproductive imma tlili t-tieni l-ambjent adattat sewwa għalija mela jeħa nkun produttiva. U tat-tfal l-istess. Jiġifieri u dak allura l-prova li l-mulej ħalaqna kollha u għandna x'nagħtu. Kulħadd għandha differenti. Imma rrid ngħid proset lilek biex inta dek żagħżugħ. Sewwa u qed tagħmel dilbiċċa xogħol kbira. Definitely, jiġifieri dejjem minn meta bdejt nistudja t-teatru dejjem affaxxinatni li nagħmel inclusive theater, arts u issa grazzjat Alla għandna program fuq il-televizjoni li tkun inklusiv. Għax nemmen illi l-arti m'għandix tkun biss għal ċertu nies li għandhom abbiltajiet differenti, m'għandha tkun għal kulħadd b'abbiltajiet oħra. Why not? Sa jiena rrid nistiednek sewwa u ġożmar u Ryan ukoll nixtieqkom tiġu Villa Bianca, iċ-ċentru li għandna għal tfal b'diżabilità fejn jieħdu gost bil-mużika u minn ikun jixtieq jitgħallem strument. Brandon, irridek tiġi
għali xaħna mmek, dak iċ-ċentru għal-mużika u l-arti. Ġifri ħan niprova nħajru, issa bis-saħħa tagħku. Niġu bil-qalb forsi nibdew fera oħra tal-arti. Bdejna anke l-voice issa, ġifri qegħdin naħdmu fuq il-vuċi u kor u forsi hemm xi ħadd ukoll żewġ żgħażagħ oħra li qed nitkellem magħhom avviċinawna huma. Żgħażagħ bravi ħafna artisti li jixtiequ jikkontribwixxu. U forse nħajrek għal-qattu. I will contribute, for sure. Diri għaxa ħagġa li Brendan fil-verità. Jaħdem ħafna professionalment u kolla għaf għamsam tal-medja, ġifin nistaw għan kanħaltu kukku għal Mademo ta' Trust Foundation, mux ekk. Bil-qalb kolla. Xaħġa kbir. Xaħġa li nistaw għamlu l-lum u kolla. Jina, eccellenza, nixin ringrazzjak. Fisem il-poplu Malti u għawċi u koll, kifat l-ek neġajn l grazzi għalli xin tiflok għad kwieta u għad rilassata u għara dak l-impenni kolla li kellek fil-presidenza, stajt għawdu u koll li l-ek n-nifsek u l-familja kolla ma għamilt minn kollu biex komplitejn l-soċieta u taħti l-ura l-soċieta illi għanda vera menn bżon. Jena medjuna ħafna, jien medjuna ħafna. L-poplu Malti u għawċi għalli xin dak li jien. Huwa grazzi għall-poplu Malti u għawċi. Jiena Maltija u aħna kollha msawrin bl-ambjent li ngħixu fih u bil-valuri li ngħixu fih. Allura nħoss li kull wieħed waħda minna li meta nagħmlu xi ħaġa qed nagħmluha b'sens ta' dmir, irridu nagħmluha b'sens ta' dmir għax għandna x'nagħtu ħafna lura. Jiġifieri kieku jiena l-sal-luma l-menu l-mulej tagħni ftit enerġija u moħħi għadu sew tkun ħasra kbira kieku noqgħod. Għanna bżonnok iktar, għanna bżonnok iktar. Unu mill-ta' rajt il-sorpriza oġbitek, xi tgħidilna, eh? Nirringrazzjakom ħafna u nirringrazzja li ukoll eċċellenza tal-li għamel-qajt lista din u aċċettajt li tieni sorpriża verament napprezza. Bdejna bil-kbir. Min hawn ftit u Ryan u l-ġożmar problem ma tkellimhomx aktar għax li laqgħawni miegħek għax ħanoħodlok moħħok. Ħajkollok x'tajjon żgost. Dizalkoholik ukoll, diżalbuk tibqa' amana, amana eċċellenza. Ħalli nisimgħu wkoll il-vuċi ta' Christian Arti kif għamalna. Grazzi. Somebody said you got a new friend. Does she love you better than I can? Big black sky over my town. I know where you're at, I bet she's around. Yeah, I know it's too bad, I just gotta see it forever myself. I'm in the corner watching you kiss her. Oh, oh, I'm right over here, why can't you see me? Oh, I'm giving it my all, but I'm the guy you're taking home. Ooh, I keep dancing on my own. Down in the corner, watching you kiss her. Oh, oh, I'm right over here, why can't you see me? Oh, oh, I'm giving it my all, but I'm the guy you're taking home. Ooh, I keep dancing.